Ftakar fil-ħina tiegħek Mulej u ħares dejjem u qaddes lill-qaddejja tiegħek li għal-jom ibnek Ġesu Kristu Sidna waqqaf bit-tixrid ta' demmu il-misteru tal-għajt u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi isib ir-risq, jintrafa, jola u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna indexu minnu għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx ta' bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisa ta' bniedem. Hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Qudiemu islaten jalqu ħalqhom, għax għad jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-Mulej. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imseblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imseblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa fuqu l-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġġub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fid-nubietna, misħuq minħabba fi ħżunitna. Għas-saħħa tagħna waqqa il-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-koll bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu u l-Mulej xeħed fuqu l-ħażen tagħna l-koll. Ħaqruh u hu għata lihom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf maħuta għall-qatla u bħal naġa nbikma fit minn iġizza, ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortieħ. Iva, għaġtuh mill-art tal-ħajjin minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien miġrub. U tawh qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh, għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda erq. Iżda l-Mulej oġbu jaqsu bil-mart, tal-li joffru ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni huwa għad jara nisel u jtawwal jemu, u r-rieda tal-Mulej isseħħ bih. Wara t-batija tiegħu għad jara d-dawl, jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust iġġustifika lill-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża tal-qalbenin, għaliex hu offra ruħu għall-Mewt u kien magħdud mal-midinbin, u li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għall-midinbin. Il-kelma tal-Mulej.
Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-Mewt, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, m'għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra d-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqlaw ħniena u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki b'leħenoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-Mulej. Minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla wellih sas-Mewt u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Il-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ ma' dixxipli tiegħu u qasam an-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih ma' dixxipli tiegħu. Ġuda dak li tradih kien jafu il-post, għax Ġesu kien sikwit jinġabar ma' dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġema soldati u xi assess minant il-qassisin il-kbar u l-Farizej u mar bihom hemmhekk bil-fanali torċi u armi. Ġesu li kien jaf b'kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom. Il-min qegħdin tfittxu u ma weġbuh. Lil Ġesu
da dak li tradiħ kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu għalilhom jiena u mares u lura waqgħu mal-art. U raġa staqsihom il-min qegħdin tfittxu. U ma qalulu Ġesu ġibhom, qedtilkom li jiena jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal. Min dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmun Pietru kellu sejf siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu l-barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu għalli l-Pietru. Erġa' daħal is-sejf fil-ħan tiegħu, forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux. Imbagħad is-soldati u l-kaptani tagħhom flimkien mal-asses tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħadu ħant Anna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa dan kien dak li ta' parir lill-lut jkun jaqbel li bniedem wieħed jimut għall-poplu. Xmun Pietru u dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien mitħla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bib. Imbagħad li dixxiplu ieħor li kien mitla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qadejja li kienet mal-bib qalet lil Pietru: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? U weġiba: Le minix. Il-qadejja u l-asses kienu kebsu n-nar mill-faħam għax kien il-bart u għadu hemm sħana. Pietru wkoll għad magħhom sħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu: Intħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd, għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-luk kollha,
u bil-moħbi ma ħeġ xejn, għalfejn qed tistaqsi lili. Staqsi lil dawk li semawni xettilhom, ara huma jafu x'għedt. Kif għalek, wieħed mill-assess li kien ħdeħ ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu għallu. Ek twieġeb lill-qassis il-kbir. Ġesu għallu. Jekk kienet xi ħaġa mhux sewwa, urini fejn. Imma jekk qed tissewwa, għaliex terfa' idejk fuqi. Imbagħad Anna bat lil Ġesu marbut għand Kajfa, il-qassis il-kbir. X'mun Pietru mela kien qiegħed ma' sħana u qalulu. Imma u ċaħat u qal, Le minix. wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minnu dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal. Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien. Pietru ċaħat għal darba oħra u minnu fih dan is-serduk. Imbagħad ħadu lil Ġesu mingħand Kajfa għal pretorju. Kien fil-għodu kmieni u ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitnissu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-Għejd. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom: X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? U huma weġbuh. Pilatu qalilhom: Ħudu intom u ġġudikaw intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-Lut qalulu: Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal, meta fisser kif kellu jmut. Pilatu reġa' daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu: Inti sultan tal-Lut. Ġesu wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok, jew kienu oħrajn li qalulek
dan fuqi. Pilatu wieġeb, Mela jina ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb, is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja, li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja. L-assess tiegħi kien jiġġieldu biex ma ninatax f'idejn il-lut. Imma ta' bil-ħaq saltnati mhijiex ta' Pilatu qallu, Mela inti sultan. u Ġesu wieġeb, inti qed tgħidu jiena sultan, jekk għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhet għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu, U l-verità x'inhi? kif qal dan, raġa daħal quddiem il-lut u qalilhom. Jiena ma nsib ebda ħtija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħisilkom wieħed fil-għid. Tridu nix neħisilkom lis-sultan tal-lut. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu. Dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtu iswad. Is-soldati nisġu kuruna ta' xewk u qegħdu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin quddiemu u jgħidulu. U bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darba Pilatu ħareġ barra jgħidilhom. Araw se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, libes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom. Araw nawnu l-bniedem. X'kien raw il-qassisin il-kbar u l-qassisa, bdew jgħidu u jgħidu.
Pilatu għalilhom Ħudu sal-buħintom, jien sen sipeb daħtija fih. illu tweġbuh. Meta samadan Pilatu aktar beza, raġa daħal fil-pretorju u għallil Ġesu. Inti mnejn, Imma Ġesu ma wieġbu xejn. Għalek Pilatu għallu Bili ma tkellimx, ma tafx li għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta insalbek. Ġesu wieġbu. Kien ikollok ebda seta fuqi, kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk min tali li fidejk għandu ħtija akbar. Min dak il-ħin il-qudiem Pilatu beda jfittex kif jeħilsu. Imma l-lut il-suktaw jajtu u jgħidu. Meta semahom jgħidu dan, Pilatu ġib lil Ġesu barra u edu fuq sedja għolja fil-post insejjaħ Lithostratos bil-ludi Gabbata. Kien jum it-ħejjija tal-lejl għal-ħabta tas-sitzija. Pilatu għall-lud Araw is-sultan ta'kom, dawk infexxew jgħidu. Pilatu għalilhom jien sen sallab lis-sultan ta'kom. Imma l-qassisin il-kbar weġbuh. L-aħħar tajolhom f'idejhom biex jisalbuh u huma ħadu lil Ġesu. Ġesu refa s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija billu
Golgotha. Emmu ma salbuh ma tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba u ħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nazaret, is-Sultan tal-Lud. Din il-kidba qrawa ħafna lud, għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt. U l-kidba kienet bil-ludi bil-Latin u bil-Grik. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lud marru jgħidu lil Pilatu. Pilatu wieġeb, issa li ktibt ktib. wara li salbu lil Ġesu, is-soldati ħadu lil bistiju u qasmuh f'erba, sem lil kull wieħed minnhom u ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata min suġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejnietom u qalu dan ġara biex isseħ l-iskrittura li tgħid u jiġi qasmu bejnietom. U għalli l-bistijaj tefgħu ix-xorti u dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, Ommu uħt Ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-Ommu u li dixxiblu li kien iħobb wieqaf ħdejha. Għalli l-Ommu. Imbagħad għalli dixxiblu u minn dak il-ħin id-dixxiblu ħada għandu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħ l-iskrittura. Għandi laġġ kien hemm biqja mimlija bil-ħar u ma xarbu sponza bil-ħar waħlu ma qasba tal-jissopu u resqu għalejn ħalqu.
kif Ġesu ħalħalu għal. Kollox mitmu. Imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-ħejja tal-Eid, il-lut ma ridux li f'jum is-sibt li ġisma jibqa' fuq is-salib. Għax dak kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-itzma. Għalek ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjer, ma kisrulux riġlejh, madankollu wieħed mis-soldati li fidlu ġembu blanza u minnu fih ħareġ demmu il-ma. Dan qiegħed jiġdu min rabajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma jikisrulu. U hemm ukoll kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid u ma qatt iħarsu lejn min nifdu. Wara dan, Giuseppi minn Arimatija, li kien ġixxiplu ta' Ġesu bil-moħbi, għax kien jibża mill-lut marru talab lil Pilatu biex jieħdu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġi u ħal-ġisem tiegħu. Ġi ukoll Nikodemu, dak li qabel kien marran Ġesu bil-lejl, u ġib miegħu taħlita ta' morru sabbara, tiżen xi 100 libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbewh bil-faxex tal-għażel u bil-fwejjaħ, kif soltu jagħmlu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kien għadu ma difnu lil ħadd. Hemm qegħdu lil Ġesu għax kien jum it-ħejjija għall-lut u għax il-qabar kien fil-qrib.
Lil min qegħdin tfittxu? Whom do you seek? Din hija domanda li Ġesu jagħmel lill-ġgajta li marret fil-ġnien tal-Ġetsemani biex tarrestaħ. Lil min qegħdin tfittxu? U din hija domanda li għamlilna kull meta aħna niddubitaw fih, kull meta niskandalizzaw ruħna bis-salib imqaddes tiegħu, kull meta nimmaġinawh Deus ex machina, Alla li jaqdina f'kull ħtiġa tagħna u li jista' jinxtara b'xi xemma mixowla jew b'xi bukket fjuri jew b'xi wegħda. U fil-fond tal-kuxjenza tagħna nisimgħuh jerġa' jtenni din il-mistoqsija. Lil min qiegħed tfittex? Lil min qegħdin tfittxu? Biex aħna jkollna risposta vera, irridu nifhmuh fil-passjoni mqazza tiegħu. Irridu nilqgħuh kif qalilna hu. Min irid jimxi warajja, jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Mhuwiex kliem fieraħ jekk nifhmu li hu waqt li qed titlobna dan mexa triq tiegħu lejn il-Golgota mobbi bis-salib tiegħu. Pilatu jistaqsih ukoll, imma inti min fejn int? Where do you come from? U l-Mulej ma jirrispondiex. Ir-risposta Pilatu joħodha meta xi ħadd imur jgħidlu li l-qabar huwa vojt. Ejjew illum naduraw il-Mulej Ġesu li jurina tassew min hu minn fuq is-salib tiegħu. Ejjew nadurawh moti għalina, vittma safja u innoċenti. U fih ejjew nilmħu is-sofferenza tal-bniedem f'kull epoka tal-istorja. Laqa fuqu il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Il-Mulej fuq is-salib jitabba bin-niket ta' kull epoka, bil-kefrija tagħna lejn xulxin u jittrasforma dak li għalina huwa sinjal li mmeruh f'sinjal ta' mħabba. Ejjew nitolbu li aħna nilqgħuh bħala r-re tal-qalb tagħna u li ġie kundannat bħala s-sultan tal-Lut, ejjew nilqgħuh bħala s-sultan tagħna.
Nitolbu għall-Knisja mqazza. Nitolbu ħuti eżżies għall-Knisja qaddisa ta' Alla biex il-Mulej Alla tagħna jagħtiha slim u jaqqadha u jħarisha fid-dinja kollha. U lilna jagħtina ħajja ta' kwietu paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox int permezz ta' Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-Papa. Nitolbu wkoll għall-Papa Franġisku biex il-Mulej Alla tagħna li jażlu bħala isqof iħarsu u jżommu qawwi u sħiħ għall-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Il-ħaq tiegħek u s-sis tal-ħolqien kollu. Fil-ħina tiegħek isma' it-talb tagħna. Ħares bit-tjieba lill-Papa mażul għalina. U bis-seta tiegħek mexxi lill-poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħt dan il-qassis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-fidili kollha ta' kull ordni u grad. Nitolbu wkoll għall-isqof tagħna Charles Jude, għall-isqfijiet u l-presbiteri u djakni kollha, għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox l-Ispirtu qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi lill-ġisem kollu tal-Knisja. Agħti widen għat-talb umli tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grad bil-grazzja tiegħek jaqduk b'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-katekumeni. Nitolbu wkoll għall-katekumeni biex il-Mulej Alla jħenna lihom u jiftħilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubietom bil-mamudija u jagħmilhom membri tas Sidna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda, għaw il-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna. Għatihom twelid ġdid bil-mamudija u l-qaħħom fost l-ulied adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-għaqda tal-insara. Nitolbu wkoll għal ħutna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-Mulej Alla tagħna jagħtihom li jħabbirku għall-verità u jiġmagħhom u jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti tiġma' flimkien lil uliedek imxerda biex iżomma moqdin bejniethom. Fil-ħina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek, għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'mamudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-Lut. Nitolbu wkoll għall-Lut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-Mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-Mulej li jimxu l-qudiem fl-imħabba ta' ismu u l-fedeltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tajt il-wedid tiegħek lill-Abraham u l-Nislu, il-qabitjiba t-talb tal-Knisja tiegħek, biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għal-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Nitolbu għal dawk li ma jemnux fi Kristu. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jemnux fi Kristu biex l-Ispirtu Santu jagħtihom id-dawl u huma wkoll iseħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu, imma jgħixu ħajja sinċira qudiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u li aħna nħobbu lil xulxin iżjed lil xulxin u nitolbu biex nifmu sewwa il-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Nitolbu għal dawk li ma jemnux f'Alla. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jarfux lil Alla biex b'qalb sinċira jfittxu dak li hu sewwa u jistħoq ilhom isibu lil Alla nnifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem ifittxuk u jixtiequk sa ma jsibuk u jistrieħu fik. Għamel il-kol kemm huma minkejja tfixkil u n-noqqasijiet ta' kull xorta jifmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Nitolbu għal mexxejja tal-pajjiż. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-Mulej Alla tagħna imexxi l-fema u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu, għal paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fit-tjiba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jiggvernawna u bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-imġarbin. Nitolbu ħuti eżis lil Alla l-missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull talim qarrieq, ibiet il-mart, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħoll l-irbit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer, ireġġa' lura lil min imbiet minn daru, lil morda jroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġġ tal-imniktin, qawwa tal-imħabtin, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel il-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-intenzjoni partikolari tal-Arċisqof. Nitolbuk Mulej għaż-żgħażagħ tagħna biex inti turihom ir-rida tiegħek. Għatina Mulej vokazzjonijiet għas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża. Nitolbuk Mulej biex tħares fis-soċjetà tagħna il-valur tal-ħajja, mit-tnissil tagħha sal-mewt naturali ta' kull bniedem. Ħarisna u Mulej fġieħ il-passjoni mqazza ta' ibnek mill-pjaga tal-abort bi Kristu Sidna. Amen. Araw l-ewda tas-salib li fuqha ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Ejjew
Ara Laudata Salib, li fuqa ġimsal apis salvatur ta' dinja. Ara Laudata Salib, li fuqa ġimsal apis salvatur ta' dinja.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la daħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, nitolbuk li din it-qarbina bil-ġisem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek ta' ħnina biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Dan il-poplu tiegħek Mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek, b'tama sħiħa fil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka, wagħtih il-maħfra u l-faraġġ, qawwih fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna.